Fil-Bażilika tax-Xarawdex bħalissa qed titella wirja ta' arti sagra b'rabta ma' Randan u l-ġimgħa mqazza. Bl-isem ta' Passjoni Kristo l-wirja tinkludi fiha fost l-oħrajn statwi u kurċifissi, inkluż dawk li nħadmu fil-belt tal-Lecce fl-Italja, u oġġetti oħrajn sagri bħal kalċijiet li fihom hemm imnaqxa il-Passjoni ta' Kristu u pitturi relatati. Il-wirja organizzata minnu il-vella tinsab fl-awla kapitulari tal-Knisja dedikata lil Marja Bambina u għandha għaddejja saħat il-għid. Wan News tkellem mal-amministratur parrokjali tax-Xara Dun Alex Refalo li stqar kif din il-Bażilika għandha konnessjoni ma' Lecce e kif l-istatwi l-kbar tal-ġimgħa kbira inħadmu propju hemmhekk. U l-istatwi li qegħdin naraw hawnhekk għandna uħud minnhom propju provenjenti minn dan il-post. Għalhekk huma statwi ta' valur, però apparti minn dan kollu din l-esibizzjoni hija mument fejn wieħed jista' jikkontempla iktar il-misteru tal-mewt u l-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu.